Minn uffiċini żgħar u mifruxa f'lokalitajiet differenti, is-servizzi tal-Comcare se jkunu koordinati minn post wieħed fi triq l-imdina ħall-Qormi. Din hija bidla li se tkun qed tfisser ukoll titjib fis-sistema ta' kif wieħed ikun jista' jgawdi u japplika mis-servizzi ta' din l-entità. Din l-informazzjoni jingħatat f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Justin Caruana. Is-Segretarju Parlamentari saħqet li permezz ta' Comcare ikunu offruti fost l-ikbar numri ta' servizzi ta' aċċessibilità f'pajjiżna, fosthom bis-sem ta' numru ta' infermiera, fiżjoterapisti, carers, occupational therapists u social workers. Il-ħaddiema huma kontenti ferm din il-bidla anka għax huma konxi li permezz tagħha se jkunu jistgħu jagħtu servizz aħjar. Comcare as such bħala numru kiber sostanzjalment, speċjalment dal-aħħar ftit snin, il-premises fej konna qabel issa saru wisq żgħar m'għandniex il-faċilitajiet neċessarji. Pereżempju aħna fejn qegħdin bħalissa qegħdin f'uffiċċju verament żgħir fejn nkunu ħafna nies fejn m'għandniex biżżejjed computers biex naħdmu, m'għandniex biżżejjed cabinets biex nistorjaw l-affarijiet, il-files. Allura ovvjament din il-move ħatkun għall-aħjar. Nkunu f'post wieħed fejn anka file ta' klient nżommu wieħed nkunu nistgħu ovvjament niddiskutu l-każijiet fejn qabel ma konniex nagħmluha. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari Caruana saħqet dwar l-importanza li dan is-servizz ikun aktar holistiku u inqas burokratiku, speċjalment meta wieħed iqis li l-ħaddiema ta' din il-kumpanija iwettqu madwar 760,000 intervent fis-sena. Il-ħaddiema tagħna kienu qed jaħdmu ġewwa ambjenti li ma kinux idoni u adattati għal bżonnijiet tal-operat tagħhom, allura l-fatt li se jkollhom premises ikbar ħajkun ifisser illi anka s-servizzi tagħna ser ikunu qegħdin jissaħħu għaliex Comcare se tkun qed tieħu responsabilità tagħha ta' ċentralizzazzjoni ta' servizzi, assessjar ta' kull servizz illi għandu d-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità. Il-Comcare tirċievi talbiet u referenzi mill-entitajiet tal-Gvern kollha, kif ukoll dawk volontarji bħal sptarijiet, ċentri tas-saħħa, tobba privati, entitajiet ta' kura soċjali, organizzazzjonijiet mhux governattivi u oħrajn.